Għal-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil il-kassa konkos inferjuri użat fil-bini tal-emerġenza f'Mater Dei mhux xi ħaġa li tinteressa lin-nies. Dan minkejja li dan affettwa b'mod negattiv il-pjan li jinbnew swali ġodda fuq l-emerġenza fi programm fuq l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista Busuttil għalhekk. Tisimgħu jitkellem fuq xi ħaġa li ġrat 20 sena ilu. U qed jgħid għaliex l-istruttura tal-isptar nies mhux dik iridu. Iktar minn hekk, Simon Busuttil iddeskriva hekk is-servizz tas-saħħa taħt Gvern Nazzjonalista. Aħna ħallejna servizz tajjeb ħafna li kulħadd kuntent bih. Fil-programm, Simon Busuttil kien kritiku ħafna ta' tmexxija tal-Gvern u minkejja r-riżultati li kiseb pajjiżna f'diversi joqsma Busuttil għalhekk. Sena u nofs wara, x'għandu xuri Gvern Labur? Tajba xejn. Xejn għadu lanqas pjani ma ħareġ. Meta Tonio Borg kien nominat għal kummissarju Ewropew, in-nomina tiegħu kienet meqjusa bħala kontroversjali fuq livell Ewropew. Dan wassal biex il-membri parlamentari Ewropej Maltin kollha ħadmu kemm felħu qabel ismieħ fil-Parlament Ewropew. Għal-każ ta' Carmenu Vella li ngħata l-iktar dekasteru importanti kemm ilhom inħattru Maltin fil-Kummissjoni Ewropea, Simon Busuttil għalhekk. It-tlet voti tagħna għandna nagħtuhom lil persuna nominata minn Malta. Però rridu naraw jekk din il-persuna, jekk Carmenu Vella jgħaddix mit-test li jrid isir fil-Parlament Ewropew fejn irid ikun hemm smigħ bil-membri parlamentari isaqsuh il-mistoqsija. Dik hija xi ħaġa li jrid jagħmilha hu. Jekk hu ma jgħaddix minn dak it-test, mbagħad dik tkun problema tiegħu.